Malta jixraq il-aħjar. Hekk temm il-messaġġ qasir tiegħu lin-nazzjon il-President ta' Malta George Vella fid-dawl tas-sitwazzjoni preżenti fil-pajjiż u talba tas-soċjetà ċivili biex il-Prim Ministru Joseph Muscat jerfa' responsabilità politika tiegħu u jirriżenja. Malta jixirq il-aħjar. B'hekk biss nistgħu nibdew it-triq biex bil-mod nerġgħu għan-normalità. Il-President qal li kuljum li jgħaddi qed tkompli tikber il-pressjoni fuqu għalkemm tenna il-limitazzjonijiet li ttieħ il-liġi. George Vella tenna l-appell għal kalma u għall-għaqda għax b'hekk biss nistgħu nibdew it-triq għan-normalità. Nappella biex f'ambjent iktar kalm u l-bogħod minn reazzjonijiet spontanji narblu ċ-ċirkostanzi li għaddejjin minnhom. U ninaqdu biex flimkien bla ma nħarsu lejn wiċċ ħadd naraw li nħallu l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom u li sseħħ il-ġustizzja. Minnaħa l-oħra n-nota tħassib li wasallu fl-aħħar sigħat b'mod partikolari mingħand il-membri kollha tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD.